Aktar ċerimonji ta' gradwazzjoni, mumenti li jibqgħu ittimbrati f'moħħ kull student u studenta. Fiċ-ċerimonja tal-erba' filgħaxija gradwaw b'kollox 125 student mill-Fakultà tal-Liġi, tal-Inġinerija, mill-Iskola tal-Arti u mill-Istitut tal-Mediterran. Fost dawk li gradwaw mill-Fakultà tal-Liġi hemm il-kollega ta' One News Alex Saliba. Waqt li kienet qed tindirizza l-gradwati ġodda, l-Inġinier Claire De Marco qalet li mis-sena 1993 meta bdew jingħataw il-warrant sal-lum hemm 1136 inġiniera li għandhom il-warrant, li minnhom 95 huma nisa u 1042 huma rġiel. Dan juri li l-preżenza tan-nisa f'dan il-qasam hija biss ta' 9%. Claire De Marco qalet li ta' kull sena jigradwaw fl-inġinerija 80 student, imma fl-industrija n-numru ta' gradwati jaqbes sew in-numru tal-inġiniera bil-warrant. Il-mistoqsija tiġi naturali, x'qed jiġri minnhom daw kollha li ma jieħdux il-warrant. Tkellmet ukoll Rebecca Hall, rappreżentanta tal-ewwel studenti li qatt igradwaw mill-Iskola tal-Arti. Staqsit mistoqsija pertinenti li ħafna studenti jagħmlu. Fejn sejrin issa? Fejn sejra Malta fil-qasam kulturali? Rebecca Hall qalet li issa m'hawnx aktar skuża li Malta hija żgħira u bla riżorsi għax l-ikbar riżorsi qegħdin hawn illum jirċievu ċ-ċertifikat tal-gradwazzjoni.